U da, jaħseba darbtej, da l-kbir Kostantidu li salva l-insara, u qatlu. Qatlu. Il-libnu. Qatlu. Ommu, il-famuża Santa Elena, sewwa, li ma kellix grazzja xej mal-tini mara, għatlu isma' għatlu dik mhux vera, tarit joħodha kontrik, għatlu dik il-mara tiegħek biex jilħu tfal tiegħek. Da emmina lil Santa Elena u qatel il-mara. Tal-ġal ġalitu joqtol il-libnu. Għadu ma fatti, għatlu għabbot pera ikraħe, sakruha f'banju. Dajdulu tepidarju, fej kunem ħafna sħana, isa sona biex najdulu hekk, u ħallaw għajem sa' kem mietet, sa' kem fgat, bisħana.